Il-MEPA ppubblikat reviżjoni fil-politika li tippermetti ċerti lukandi ta' 3 stilel il fuq jestendu l-bini tagħhom b'żewġ sulari jew aktar. Il-politika dwar l-għoli tal-bini kienet ippreżentata fl-2013. Lukandi eżistenti biss setgħu jżidu għoli b'limitu ta' 2 sulari. Issa l-lukandi ta' 3 stilel jew aktar huma eliġibbli biex japplikaw għall-estensjoni ta' 2 sulari jew aktar. L-estensjoni ma tapplikax f'żoni protetti jew għall-lukandi li qegħdin f'tarf ta' żona ta' żvilupp. Il-MEPA ħadd tkun qed tassigura li jiġi mħares id-disinn arkitettoniku u li jittieħdu miżuri marbuta ma' trasport u l-parkeġġ. Se jiġi mħares ukoll l-effett li l-estensjoni ħajkollha fuq l-infrastruttura tal-bini. Il-MEPA ħadd tkun qed titlob li mal-applikazzjoni għall-estensjoni ikun hemm Tourism Compliance Certificate maħruġ mill-Awtorità Maltija tat-Turiżmu. Id-drittijiet għall-iżvilupp ħajkunu suġġetti għal qbil legali bejn il-MEPA, l-MTA u l-applikant. Iċ-Chairman fuq il-Kumitat ta' Riforma ta' din il-politika, il-Perit Silvio Farrugia, qal li b'dan il-pass għandu jitjieb il-prodott turistiku u jiżdiedu il-kompetitività u l-profitabilità. Iż-żieda f'aktar sulari f'ċertu lukandi ħadd irriżulta f'akkomodazzjonijiet turistiċi ta' kwalità. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis saħaq li għalkemm l-istatistika qed turi xejriet pożittivi għas-settur turistiku, hemm bżonn ta' aktar diversifikazzjoni. Pajjiżna jeħtieġ li jindirizza aħjar l-istaġjonalità fit-turiżmu. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar Michael Falzon qal il-MEPA qed tkun proattiva, dan differenza mill-amministrazzjoni preċedenti li l-ewwel kienu jimplementaw imbagħad jikkonsultaw mal-entitajiet. Iċ-Chairman tal-MTA Paul Puġejja enfasizza l-importanza li jitjieb is-servizz mod li turisti li jgħodu f'lukandi ta' 3 u 4 stilel.